Il-Prim Ministru Robert Abela konferma li se jkun qed iressaq il-liġi tal-eutanasja dan wara li l-erba' intemm uffiċjalment il-perjodu tal-konsultazzjoni li kien nieda l-Gvern wara li ppreżenta white paper dwar dan l-istess suġġett. F'kummenti lil media Robert Abela qal li se jkun qed jippreżenta din il-liġi tal-eutanasja wara li jiġu analizzati s-sottomissjonijiet kollha li daħlu. Għalkemm fl-istess nifs irrimarka li għadu l-bogħod milli jasal sal-punt li titressaq il-liġi. Fl-aħħar ġimgħa diversi professjonisti mediċi tkellmu b'saħħa kontra din il-liġi tal-eutanasja. Kien hemm ukoll ħafna għaqdiet u akkademiċi li ħarġu favur l-eutanasja bis-suġġett iġib miegħu opinjonijiet kontrastanti. Iżda fuq kollox l-analiżi li ġiet preżentata fis-sottomissjonijiet varji dwar l-eutanasja kienet kollha ffukata fuq il-bżonn li tissaħħaħ il-kura paljattiva, ċoe l-kura għal min għandu mart terminali. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu stqarr li l-Gvern saħħaħ il-kura paljattiva għalkemm l-esperti għandhom veduta kemm xejn differenti. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija qalet li l-kura f'Malta f'dan ir-rigward mhix tajba biżżejjed. L-Assoċjazzjoni tal-Kura Paljattiva wkoll esprimiet it-tħassib tagħha filwaqt li l-Professur Emanuel Aġus, espert tal-bioetika, fakkar kif il-Maltin għandhom aċċess għal 10% biss tal-mediċini disponibbli għal kura paljattiva. Anke l-Hospice Malta qalet illi bħala pajjiż għandna nibqgħu ninvestu fil-kura paljattiva għal min ikun qed jaffaċċja mart terminali.